Il-linja tal-ajru Monarch waqfet topera b'effett immedjat u kkanċellat ma' 300,000 prenotazzjoni għal titjiriet. Deċiżjoni li mistennija taffettwa ma' 750,000 persuna. Minħabba dan mal-110,000 klijent tal-kumpanija spiċċaw maqbuda barra mill-pajjiż. B'reazzjoni il-Gvern Ingliż talab lill-Awtorità tal-Avjazzjoni Ċivili biex tagħmel charter ta' iktar minn 30 ajruplan biex tieħu iċ-ċittadini Ingliżi lura f'pajjiżhom, f'dak li ssejjaħ bħala l-akbar operazzjoni ta' ripatrijazzjoni fi żmien ta' paċi. Monarch timpjega magħha 2100 persuna u s-sena li għaddiet ġarbet telf ta' 291 miljun sterlina. Monarch hija, jew aħjar kienet, il-ħames l-ikbar linja tal-ajru fir-Renju Unit u l-ikbar waħda li qatt fallit fl-istess pajjiż. Fil-ħin li tieħdet id-deċiżjoni li l-kumpanija tieqaf topera ma kienx hemm titjiriet fl-ajru. Intant il-passiġġieri tat-titjiriet tagħhom li wħud minnhom kienu diġà fl-ajruport jistennew biex itiru, irċivew messaġġi li jinformawhom li t-titjiriet tagħhom tħassru. Fis-sajf ta' 4 snin ilu il-linja tal-ajru Monarch bdiet tagħmel titjiriet lejn pajjiżna mill-East Midlands fir-Renju Unit, iżda dawn it-titjiriet waqfu sentejn wara. Bħala raġunijiet tal-falliment ta' Monarch intqal li l-linja tal-ajru kienet vittma ta' prezzijiet dejjem iktar baxxi fis-suq u t-tnaqqis ta' titjiriet għal ċerti destinazzjonijiet minħabba il-biża' mit-terrorizmu.